Bosta studenti għattaw ħajjithom jistudjaw biex jiggradwaw. Imbagħad jiżvogaw waqt il-Buscades. Ġirja bix-xarabank, b'ħafna xorb, kant u tqabbil. Ir-riċerkatriċi Janika Xkembri Fava għadditilna xi osservazzjonijiet dwar il-versi maħżuża fuq il-ġnub tal-karozzi għal dawn l-okkażjonijiet. Fil-kuntest Malti jeżistu diversi okkażjonijiet festeġġjanti bħal Buscades li matulhom it-taqbiliet anki jekk oriġinarjament ikunu miktuba jaddottaw xejriet orali. Ngħidu aħna l-aspett performattiv, l-istruttura relattivament sempliċi li tasal malajr fil-qofol u mekkaniżmi letterarji bħall-ironija li jaqdu lil kelliema fit-twassil ta' messaġġ sardoniku, pikuż, niggieżi, dispreġġjattiv jew sempliċiment suffjettuż bi skop umoristiku. Fil-kuntest partikolari tal-Buscades din l-integrazzjoni tiġi rinforzata b'żewġ sensi, is-smigħ tat-taqbiliet flimkien ma' l-użu ta' sfafar, tal-ħornijiet u l-bqija biex tinġibed l-attenzjoni, iżda wkoll id-berriħ viżwali tat-taqbiliet fuq l-ożor, flokkijiet u aċċessorji oħra użati mill-istudenti. Dan l-aġir iseħħ għal diversi raġunijiet, fost l-oħrajn biex l-istudenti jiftaħru bil-qasam li speċjalizzaw fih, biex ironikament iberħu n-nuqqasijiet tal-ispeċjalizzazzjoni tagħhom, xi drabi wkoll biex iqanqlu studenti minn korsijiet oħra biex jirribattu bid-dikjarazzjonijiet ironiċi tagħhom f'għamla ta' taqbil ieħor korrispondenti. Fil-fatt għalhekk ħafna drabi dawn it-taqbiliet ikunu bil-Malti biex il-messaġġ jasal sew mat-toroq Malti. L-istudenti gradwati tal-BCom tal-2020 imma li ċċelebraw l-istess gradwazzjoni fl-2021 minħabba l-imxija tal-COVID-19 għażlu li jiftħu sensiela ta' botti tipiċi tal-Buscade bil-frażi nimsħu l-art BCom, miktuba bi kliem ikkulurit fuq wieħed mill-ożor li jagħtu forma viżwali bid-diskorsi versifikat oralment. Interessanti hawnhekk il-paranomazja bit-titlu tal-kors BCom u l-kelma omonimika BCom, impliċitament indirizzata lil professjonijiet l-oħra li skont il-kelliema jinsabu taħtu. Din il-botta mmotivat rispons bl-istess ġeneru mill-istudenti tal-liġi permezz ta' din it-taqbila li deret ftit ġimgħat wara. Kolkom numri u ċuċati, awdituri u paprati, aħna liġi u intom BCom biex noddu flusna ninqdew BCom. Din it-taqbila maħluqa minn sitwazzjoni ta' pika imsarfa f'botta u risposta tiżvela rivalità ċajtiera bejn żewġ korsijiet, ċirkostanza komuni li sseħħ f'dawn it-tipi ta' ċelebrazzjonijiet. Bott oħra mill-inġiniera din id-darba tal-liġi moħħhom fina bla dubju jgħiru għalina xogħol aħna nsibu bla qis u huma jagħmlu l-kafè n-nies. U dal-botti u risposti jibqgħu sejrin waqt li jiftaħru fil-qasam li speċjalizzaw fih. Fil-kuntesti tal-Buscades il-motivazzjonijiet ivarjaw maċ-ċirkostanzi u żminijiet jinbidlu li l-istudenti jiggradwaw fihom. Ngħidu aħna sitwazzjonijiet politiċi mqanqlin, espressjonijiet jew imġibiet magħrufin ta' figuri pubbliċi jew avvenimenti straordinarji. U għalhekk huwa importanti li dawn it-taqbiliet niddokumentawhom għax minkejja li jkun hemm xi taqbiliet varjanti minn sena għall-oħra, il-maġġoranza tagħhom jinbidlu skont iż-żmien u ċ-ċirkostanzi. Ngħidu aħna dan l-eżempju mill-Buscade tal-istudenti tal-Malti li gradwaw fl-2015 li fih jinkludi slogan politiku tagħna l-koll. L-isem Malti tagħna l-koll, issaħsbu fina għatuna xogħol. Naturalment sabiex dan il-messaġġ jitberraħ mal-pubbliku, speċjalment mal-awtoritajiet ikkonċernati, tpinġiet it-taqbila b'kuluri jgħajtu fuq li żar imperreċ max-xarabank, li żaret diversi postijiet kif normalment jiġri.
fejn fihom l-istudenti anke jinżlu jxandru t-taqbiliet tagħhom bil-mod orali b'rijus tipiku tal-okkażjoni. Xi drabi l-motivazzjoni tal-istudenti fil-baskates titqanqal anke permezz ta' karattri tipiċi li jiltaqgħu magħhom matul il-kors tagħhom, ngħidu aħna l-kap tad-dipartiment tagħhom. Bħalma huwa eżemplifikat b'dawn il-versi tal-istudenti tal-medja u l-komunikazzjoni li qed jironizzaw il-korp akkademiku li mexxihom fl-istudji tagħhom. Minn taħt George b'xi mod salvajna, films ma salvu tajt kemm rajna, f'pandemija teżi tajna, issa fl-aħħar igradwajna. Tebtiba ħsieb huwa ktieb ġdid ta' Ivona Bela b'illustrazzjonijiet ta' Sue Flask. F'din ir-rokna se nlaqgħukom mal-moħħ wara dan il-ktieb li jista' jservi kemm ta' qari kif ukoll ta' spunt tal-aktar kitba mill-adolescenti. Bħalma jismu l-ktieb tebtiba ħsieb kollox jinbet minn naqxej ta' ħsieb, dan il-ħsieb tiżviluppah b'ħafna immaġinazzjoni u esperjenza. Imbagħad tinħoloq l-istorja. Il-kidba hija l-għodda ta' kif twassal il-ħsieb tiegħek lil ħaddieħor. Dal-ktieb tebtiba ħsieb ħallini naħseb u nikteb huwa ġabbra ta' 12 storja qasira b'temi differenti li għandhom iservu bħala mudell għal kidba kreattiva. Wara kull storja mbagħad hemm spunti għat-taħdid biex minn hemm l-istudent ikun jista' jitlaq il-punta tluq tiegħu biex jikteb. Dan il-ktieb huwa maħsub immirat għall-adolescenti. L-istejjer jitrattaw diversi temi varjati, jappellaw għal gusti ta' kulħadd. Temi soċjali bħal ngħidu aħna iż-żbuħija, il-gwerra, il-meditazzjoni, ir-relazzjoni bejn l-ulied u l-ġenituri, hemm ukoll fuq il-karriera. U kif ukoll imbagħad hemm stejjer ta' spjunaġġ u fantasija. Nara li l-Malti hemm bżonn li nrawbuh iktar huwa ħajservi bħala modell kif għandek tikteb storja tajba u naħseb li ħajkun utli ħafna. Is-supereroj. Chris kien tifel kwiet, mistħi u mdaħal fih innifsu. Kien diffiċli għalih biex jagħmel il-ħbieb, dejjem maqtuħ għalih waħdu. U kien jixtieq kieku li kien jaf isib il-kliem biex jikkomunika ma' sħabu, imma kliemu kien bħal donnu jeħel f'moħħu u ma kienx jinżel mill-passaġġ li mill-moħħ jagħti għal il-sienu. Min jaf kemm il-darba fassal il-kelmiet preċiżi f'moħħu imma baqa' siket. L-immaġinazzjoni imma kontra tal-sienu kienet tiġri bih. Mhux l-ewwel darba li kien ikun f'xi rokna fil-bitħa tal-iskola u bajnejh miftuħin beraħ kien jidħol f'dinja immaġinarja u jinfantasizza li kien xi supereroj. Il-professur Oliver Friġġieri kellu sem importanti fl-iżvilupp tad-Dipartiment tal-Malti fl-Università billi stabbilixxa b'saħħa l-istudju kritiku tal-letteratura, għadda tmexxija tal-Għaqda tal-Malti fidejn l-istudenti u mexxa d-Dipartiment tal-bosta snin. Dipartiment li issa qed ifakru bi premju speċjali. Id-Dipartiment tal-Malti jagħti żewġ premjiet kull sena lill-aħjar żewġ teżini li jiġu ppreżentati mill-istudenti tal-baċellerat. Wieħed minnhom huwa appuntu il-Premju Oliver Friġġieri illi jingħata lil dawk l-istudenti illi jkunu ġabu l-aħjar marka, l-ikbar prestiġju biex ngħidu hekk għal teżi miktuba dwar aspett letterarju. Appuntu għalhekk huwa msemmi
għal-mibki Oliver Friġġieri li kif kulħadd jaf ħallina ftit ilu. it-teżi tiegħi il-punt ta' tluq tagħha kien il-ġabra poetika 40 jum ta' Antoine Cassar, pubblikata minn Eid Books. Tista' tgħid li bdiet mill-bidunet ta' xina kont anke fit-tnedija ta' din il-ġabra poetika u niftakar li mill-ewwel intlaqad b'mod partikolari b'din il-ġabra. Ħassejt li hemm vuċi ġdida u li qed tolqot temi li s-soltu niddejqu mmissuhom fil-letteratura tagħna. Bħala teżi, ovvjament, l-isem tagħha huwa ma' kull qatra sem li sqejtna mal-mejda, il-pissa l-familja fil-poeżija ta' Antoine Cassar. Ovvjament jiena ffukajt l-iktar fuq il-familja u sfortunatament fuq xi ħaġa negattiva fil-familja, il-vjolenza domestika. Allura biex nasal għalija l-ewwel nett kelli nara għamilt riċerka kif evolviet il-familja minn żminijiet nofsana sal-lum. Mbagħad għaddejt għal kif il-letteratura Maltija irrepreżentat lill-familja minn Dunkalma, Ruża Briffa, għal-moderni, għal-postmoderni u anke wkoll għal-realisti li kitbu xi ftit jew fl-istess żmien tar-romantiċi. Minn hemmhekk irrealizzajt li minkejja kienu qed jitkellmu fuq l-istess ħaġa, speċjalment pereżempju r-romantiċi u r-realisti, rajt mod verament differenti ta' kif dawn jippreżentaw lill-familja. Pereżempju għandna r-romantiċi li literalment aġevolaw li l-familja rawa l-iktar ħaġa naturali, ir-realisti minkejja li kienu qed jiktbu fl-istess żmien raw ħafna difetti fiha, raw il-vjolenza, raw in-nuqqasijiet fiha. Mbagħad iktar ma' żmien anke jekk pereżempju naraw il-moderni minkejja li ġew wara ir-romantiċi u kien hemm ċertu konfront mar-romantiċi, pjuttost pereżempju raw lir-raġel li l-missier pjuttost iċċelebraw dan il-rwol, rawh bħala persuna li ma jista' ħadd għalih ngħidlek u qiegħed hemm dejjem għall-familja. Iktar żmien wara ngħidu aħna Manuel Mifsud li huwa t-tutur ta' din it-teżi u Adrian Grima ippreżentaw lilhom infushom bħala missirijiet imma urew ukoll il-vulnerabilità tagħhom. Allura telqed dik iċ-ċertezza li rajna fil-moderni minn poeti bħal pereżempju Achille Mizzi. Il-premju nnifsu jikkonsisti f'dan it-trofew illi ġiet diżinjat għalina apposta mill-artist Austin Camilleri, illi fih ikun hemm ovvjament l-isem u s-sena, imma hemm vers meħud minn poeżija ta' Oliver. Vers illi intażel apposta illa għaliex aħna nemmnu illi dawn l-istudenti attwalment huma il-futur tal-pajjiż, il-futur akademiku, il-futur intellettwali tal-pajjiż, u allura anke l-vers magħżul huwa vers apposta illi jagħti din l-idea ta' futur. Naħseb kull persuna tieħu gost li x-xogħol tagħha jiġi rikonoxxut. Għalija huwa memento speċjali ħafna li jfakkarni fi 3 snin mill-isbaħ li qattajt fl-università, speċjalment fih dan id-Dipartiment tal-Malti, huwa wkoll għalija unur li għandi dil-biċċa arti ta' Austin Camilleri unika fid-dar tiegħi. Bħalma hawn min jieħu gost jara l-films tal-biża', bl-istess mod insibu min jieħu gost jaqra stejjer tal-waħx. F'din ir-rokna niltaqgħu mal-awtur Anton Grasso, ġgant fost il-kittiba lokali tal-istejjer tal-waħx. Il-waħx dejjem kien jinteressani, meta kont tifel. Żewġ raġunijiet primarjament naħseb għax kurjuż u beżżija ħafna. Allora, jekk taqadhom flimkien dawn iż-żewġ raġunijiet, naħseb ituk risposta konċiża ħafna. Għaliex huwa suġġett li jinteressani daqs kemm jimbuttani.
jibbuttani għax beżżijaj ħafna, imma għax kurjuż iressaqni lejh fil-qrib tiegħu taf. Il-ġeneru tal-biża' inbidel ħafna tul iż-żmien ta' hemm dak it-tip ta' biża' siket, biża' li taf li qed isseħħ xi ħaġa, ma taf x'inhi, taf li qed isseħħ xi ħaġa ħażina. Pereżempju Rosemary's Baby ktib kien saħħarni meta kont tifel, dak qlibtu meta kelli 22 sena jien kif ippubblikajt l-ewwel ktieb. Pereżempju romanzi ħolli qlibt għal Malti The Mephistopheles, il-Valz ta' Mefistofle. L-istess, xi ħaġa ħażina ħafna qed tiġri, pjanist. Ikun se jmut satanist. Jaf li se jmut u jħalli ruħu fidej ħaddieħor li għadu żgħar, li għadu żagħżugħ li jista' jkompli ovvjament u jidħol fih. Ix-xitan itik ħafna affarijiet, nemmen jien, imma tagħmel x'tagħmel fl-aħħar mill-aħħar titlef dejjem jew. Mbagħad hemm dak it-tip ta' biża' li pereżempju meta bdejt nikteb jien anki l-kumpanija Hammer fis-snin 50ijiet, pereżempju fis-snin 50 mummi umu twiebet jinfetħu taf dak it-tip ta' biża' teatrali, vampiri, frifet il-lejl taf. Ġifieri, u mbagħad hemm dak it-tip ta' biża' ieħor. L-Exorcist, per eżempju, kamera tricks, kexxun jinfetaħ, mara dawar rasa pupa, imma il-biża' mix-xitan, il-realizmu tax-xitan. Illum il-biża' qiegħed ħafna naħseb jien iktar ikkonċentrat fuq dak li hu psikoloġiku, dak li jien naf ngħidlek there is a maniac following you, hemm qattil, hemm miġnun qed jimxi wara l-passi tiegħek, jew daħal xi ħadd id-dar, hemm xi ħadd id-dar mar id-dawl, dak it-tip ta' biża' taf, jiġifieri dak il-biża' psikoloġiku li iżommok imwaħħal mhux żviluppat, il-kult tal-biża' kif qedlek żviluppa. Imma illum naħseb li l-aktar pereżempju naf ktib ieħor li saħħani it-tifla li għerqet li ta' William Katz, il-Death Dreams, jismu bl-Ingliż, tmut tifla ftit snin u tibqa' f'kuntatt ma' omma, tittara dawk ix-xeni, qed tara biss omma, biss qed tara, ħadd mu qed jaraħ li fakulat jaħseb li qed tiġġennen, imma u tibqa' f'kuntatt dak it-tip ta' biża' naħseb psikoloġiku llum l-iktar biża' li jagħmel sens. Ovvjament barra l-biża' mix-xitan, dak jibqa' l-fulkrum tal-biża'. Huwa l-istint tal-bniedem li ġalu jħoss ġibda lejn il-makabru, lejn l-istejjer tal-biża'. L-ewwel nedda m'hemmx triq tan-nofs. Fix-xogħlijiet tiegħi, fil-kidba tiegħi ġifieri ma tgħidx Anton joġobni f'dak il-ktieb u ma joġob. Hemm min jekk jismani naqra l-Vanġelu jitfieħ. Jgħid li Anton Grasso jdejjaqni. Anton Grasso ma joġobnix. Daka tal-biża' u ismi minkejja xogħlijiet oħra li għamilt jibqa' mwaħħad naħseb jibqa' marbut. Ma hekk nixtiequ jagħmel jien jiġifieri mal-xogħlijiet tal-biża' f'Malta. Il-ballata Katrin tal-Imdina hija l-aktar xogħol magħruf ta' Dwardu Kakija. Iżda Kakija kiteb bosta aktar xogħlijiet. Għal din ir-rokna, it-tim tagħna ltaqa' ma' Dr. Joseph Għaxaq sabiex jitgħallem aktar dwar dan l-awtur tas-seklu 19. Dwardu minn dejjem wera interess fit-tagħlim u fl-istudju. U fil-fatt għandna indikat arkivjat ukoll illi fis-sena ta' 7 snin beda jattendi għall-ewwel darba l-iskola primarja tal-Isla.
Dan waslu ovvjament biex eventwalment kompla l-istudji tiegħu mhux biss fil-kuntest tal-lingwa Maltija, għax imbagħad dan naraw aktar jiżviluppa quddiem, però wkoll itgħallem lingwi oħra barranin li servew biex ukoll jagħti kontribut fil-kuntest tal-xogħol tat-traduzzjoni. Mbagħad ħanitkellmu dwar aktar quddiem. Prattikament nistgħu ngħidu illi dan l-interess għat-tagħlim, u hawnhekk joħroġ il-kuntest propju, li jidher ukoll fix-xogħlijiet tiegħu l-aspett didattiku fil-letteratura, waslu biex ta' 17-il sena jilħaq assistent surmast. U ta' il-kontribut tiegħu fl-iskejjel tal-gvern, fl-iskejjel primarji tal-gvern, l-ewwel il-Birgu, imbagħad l-Isla, imbagħad fl-aħħar ħattarxin. Ta' servizz ta' 33 sena bħala assistent surmast. Pratikament jiena r-riċerka tiegħi kienet ifukata fuq il-folju bl-isem ta' is-sebħ li kien joħroġ mix-xirka xemija. Madankollu r-riċerka mbagħad estendit. Għaliex rajt ukoll ġurnali oħrajn li kienu joħorġu fis-seklu 17 bidu tas-seklu 20 bħal pereżempju l-Veru Mannarino, l-Ħabib, Salib, Malta Tana, eċetera, eċetera. Fejn dwar Dukakija, oltre mill-xogħol li kiteb fuq is-sebħ, kiteb ukoll f'dawn il-ġurnali. U allura jiena ġbart, l-ewwel analizzajt il-xogħol ta' dwar Dukakija fis-sebħ fejn il-qofol tax-xogħol tiegħu kien xogħol li prattikament kien jolqot ħafna aspetti ta' poeżiji satiriċi, umoristiċi, ironiċi, però blan aħħari li jgħallem lil-kotra. Sfortunatament, dik kienet waħda mill-mistoqsija ta' riċerka tiegħi. Għaliex dwar Dukakija, jiġifieri Katrin tal-Imdina biss. Ovvjament, mis-sebħ notajna li hemm xogħlijiet oħra tiegħu, mill-ġurnali l-oħrajn indunajna li hemm xogħlijiet oħra tiegħu, però oltre minn hekk kien hemm Dunkarm kif ukoll Giuseppe Castelporicino illi prattikament urew ukoll li l-Kakija bħala l-persuna li kapaċi titraduċi għal Malti, u ħafna drabi ġiet imqabbda minn nies prominenti ta' dak iż-żmien, xogħlijiet ta' proża, fosthom insibu pereżempju r-rumanz bibliku Eliezer u Naftali. Hemm rumanz ieħor l-avukat tiegħu innifsu li prattikament għadna qed infittxu dwaru għaliex mhux komplet. U l-aktar li traduċa xogħlijiet ukoll kienu mill-Italjan, Spanjol u l-Portugiż. Ma nistax ma nsemmix pereżempju traduzzjoni tal-poeta Luis de Camões, fejn dwar Dukakija semmija l-anja ta' din it-tfajla Portugiża u l-imħabba tagħha li tat. Hemmhekk joħroġ ukoll l-element tal-fatt li dwar Dukakija mhuwiex Katrin tal-Imdina biss. Il-poeżija li nixtieq naqra hija poeżija li prattikament fil-versi tagħha jindika ċar l-arfin ta' l-istess dwar Dukakija illi prattikament induna id-differenza bejn il-mod ta' kif kien jikteb qabel ma daħal fix-xirka xemija, jew kellha s-soċjetà semitika, u wara li daħal, għax ovvjament kellu l-għajnuna ta' sħabu biex ikompli jara. U fid-daħla li poġġija din il-poeżija poġġija fid-daħla tal-ewwel pubblikazzjoni tiegħu taqbil bil-Malti u jgħidlek. Qed nistħajjel min jgħidli kif tbiddilt bħal-lejl min-nar. Dari tikteb konċi ċajta, issa fik x'inhu li sar? Kollu minnu tgħidu sewwa għax kont nikteb ħmerijiet. Imma dak kien żmien ieħor, dak kien żmien ta' dlamijiet. Dak iż-żmien ma kellix mera fejn kont nista' niraj ftit. Għal daqshekk ħlif xi ħmerija ma kontx nista' qatt ngħid. Niżżik ħajlil tax-xenija għaliex ħarġu fol sabiħ li mill-ewwel id-dawl tani u ħajjarni nikteb fih.
se xtaqt nħalli xi tifkira tiegħi l-ħbieb li mhumiex fil-foll imsieħba it-tifkira u dan il-ktieb. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.